F'pajjiżna x-xjenza huwa wieħed mis-suġġetti li inqas li jingħata importanza fil-klassi. Għalhekk biex l-istudenti jersqu aktar lejn dan is-suġġett b'interess, bħalissa għaddej il-Festival Internazzjonali tax-Xjenza. Studenti minn 41 skola kienu mistiedna biex joħorġu bi proġetti xjentifiċi bil-għan li jiġu esebiti f'dan il-Festival tax-Xjenza li qed isir fl-Emkast. Il-valur huwa li qegħdin jitgħallmu x-xjenza b'mod prattiku mhux biss mill-kodba. Ħafna studenti laqgħu din l-istedina bi pjaċir u fil-Festival tax-Xjenza der l-interess tagħhom biex joħorġu bi proġetti innovattivi. Bl-ilma biss tista' toħroġ ammont infinit ta' enerġija. Kif? Mela għandna power source, batterija pereżempju, li qed tagħti l-enerġija lill-ilma bekk isir l-electrolysis, issa bil-gassijiet prodotti tħaddem magna oħra li dik il-magna tħaddem generator u l-generator jerġa' jirriċarġa l-batterija. It-tnejn filgħodu żaru dan il-festival studenti tal-primarja li ma waqfux iduru mal-proġetti u jistaqsu studenti ikbar minnhom fuq kif jaħdmu dawn l-istess proġetti. Qegħdin naraw ir-robots jiċċaqalqu u nieħdu ħafna pjaċir narawhom u nieħu gost. Qed noqgħod nara r-robots. U tallimt xi ħaġa llum ġifieri? Iwa. X'tallimt? Tallimt li l-robot jistgħu jkunu bil-magni u jagħmluhom min-nies. Żar ukoll din l-esebizzjoni tax-xjenza il-Ministru tal-Edukazzjoni u x-xogħol Evarist Bartolo qal li ħafna jaħsbu li x-xjenza huwa suġġett ta' dwejjaq iżda minn dawn l-attivitajiet l-istudenti jitgħallmu ħafna.